L-avukat u ex deputat nazjonalista Jason Azzopardi jenqabat jikontradixi li l-nifsu wara li għallega li l-appuntament ta' Norma Saliba bħala kap eżekutiv ta' ċentru ġdid tal sin Malti u nul minħabba inkonsistenza f'wahda mill-verżjonijiet tal-avvis legali publikat. Min dan ftit jem wara l-avvis legali sar ta' jeptant li prezenta protest fil-orti fisem klijenti għaw fejn iddikjara li l-klijenti għaw ġi diskriminata xmaħax dik l-istess li suppost inulla skont dak li għalu stess. Fe protest u twil diversi paġni li ressaq nar il hamis 24 ta' wissu fi Marka Majra, soppardi imkien ma' dak li kienet dikjara ġumma qabel. Iġifieri li skontu l-avviż legali li bih twaqqa fl-istess ċentru u allura l-ħatra tal-ġurnalista u bis esperjenza kienet waħda nulla dan minħabba li l-verżjoni bl-Inglis u dik Maltija kellu minn konsistenza fir referenza għal liġi li taħta jem poter li jenħarġu il-regolamenti. F'dawn il każ il-prinċipju il sagrosant u baziku u li l-liġi bil-lingwa Maltija tirbaħ u għalek din l-allegata nullita e bis fantazija f'moħħa t -so Iżda dan l-argument li għazzopardi mar fuq il-Facebook tijaw fi 17 ta' wissu konvenientament mar referi xalix fil-protest ġudizzjarju twil li prezentam. Minn bħal dejjem għazzopardi rid dan biex jiftaħ diretti ħor fuq il-Gvern Laburista u f'dan il-kas partikolari fuq il-Ministru responsabli Owen Bonnici minn kajja dan il-maskra tal-kap tal-Blue Heroes ma tanġ damed biex taqa tant li għal-klijenti għaw rikorra bi protest u il-primawla tal-orti ċifili biex jil-menta għal-ħatra ta' norma saliba sempliciment għax li l-minet reprezenta legalment ma ntażilx u għal din il-pozizjoni. Din it tattika is ma l-establishment nazjonalista li l-ex deputati għam parti integrali minna. Sa kem kienadu fil-parlament għazzo partika mill-darba uża l pożizzjoni tijaw ta' avukat u uża tarif fi proċeduri legali, inkluż dak mhux pubbliku, għal maniġi mal għaw u jattakka kulpa sta tal-gvern.